Buonasera, amici di Mixon. Tuni ċans li għana traffit, għax fl-axħar wara riżultat qed naraw li kuntent dal-weekend, ħafna kuntent. Jien dak it-tip ta' bniedem li fejn hemm bżonn nikritika, ma fejn hemm bżonn li nifraħ. Finalment rajna ftit lob sabiħ. Jiena veru hemm il-fattu li jgħidlek ir-riżultat jgħod, imma il-fatt li terbaħ mod konvinċenti away wara d-diżappunti l-oħrajn u tara sens tal-lob sabiħ hija xi ħaġa li naħseb kull wieħed minna u ġew jieħu pjaċir. U bekk għandi dan l-animu llum. Bħalissa taraw qed nara d-direttur naħseb ta' dublu ġieħ fl-istonku għax il-Bolonesa mill ħażin nhar is-Sibt. Ngħidlek jien ton, tiffangax fl-ispagetti, bl-assek għaw il-ħabib tagħna Joseph qed jieħu pjaċir għax għamel il-konvenju fuq il-penthouse. Kollox ma kollox kellna dal-weekend. X'taħseb Juice aħjar hemm fuq U bħalissa qed ara bħalissa d-direttur qed jagħmel biex nagħta u ħallina naqbdu ftit miegħek minn taqbad ma biss. Mhux hekk tridna, hekk kuna. Anzi ħalli nkompli nagħmilha kif jagħmlilkom? Kif jagħmlilhom? U dak li spiċċa l-oħxon li ma ridu ħadd. Kif għamlilkom? Pum. 7 goals issa ħbieb. Lukaku. Kienet mossa żekkata għalkemm kienet ftit prevedibbli ma mbagħad issibbek min jiġi maqdarlek id-diriġenza Romana jew lil Tiago Pinto. Ma nistax nifhem. Kont ngħid li calcio mercato ta' najn. Kelli d-diżappuntiva. Mhux sort niddejja nissinejt. Imma nisperaw issa li dil-waqfa ma tellifniex mir-ritmu li qbadna. Plejer li għalkemm jinkonna minn ħafna ma l-issa ma kien sodisfaċenti, kien indiċka. Mid-dera Mourinho qed jaħdem ħafna fuq. U anka jidher anka waqt il-lob, meta jeżbalja jagħmillu inkoraġġament. Mexxin. Fl-aħħar qed inħoss naqxej sodisfatt bl-andament tat-tim tagħna. Minħabba l-fatt li mhux tal-li ġie riżultat, mhux tal-li ġie b'mod konvinċenti, imma rajna l-lob. 4-1 mal-Karjari. Bis passoltu aħna s-supporters tar-Roma qatt ma nistgħu nifirħu 100%. Sfortunatament weġġa Dybala. Tgħid inqalab prekawzjonalment, tgħid ħajkun hemm xi stop, ma nafx. Bissa grazzja Alla, dis-sena għandna plejer ieħor ħafna dal-weekend ġifieri ħa pjaċir ħafna narahom ir-Roma anke war. Rab tajjeb, naraw li Belotti jien għalkemm is-sena oħra kien għal ħafna kritika dejjem issostenitu l-Belotti għax huwa bniedem li jagħti qalbu. Ikollok dawk il-plejers li mhux forsi jkunu stilel bħalma kien Gattuso pereżempju, imma il-fatt li inti tidħol hemm ġew l-ground, ġo dik il-bolġa, toħroġ kull qatrara li għandek ġo ġismek u tagħti l-animu tiegħek li hija biżżejjed. Onestament, jien dak li ġib sens kbir ta' sagrifiċċju u impenn ġottin sewwa napprezza ħafna mill-plejers. Da ma rridux ninsew daw finalment huwa x-xogħol full-time tagħhom. Jiġifieri mhu qed jagħmlu l-ebda pjaċir lilna. Issa immaġinaw intom sewwa meta tmorru xogħol ma taħdmux.
ħajġi li mallem jew forsi inti stess li mallem ħajkollok dak is-sodisfazzjon. U bekk ninħaraq jiena u ninħaraq ħafna meta tara plejers miljardari tilfu isu ma jagħtux każ. Darba minnhom jien it-tifel kbir tiegħi kif qedtilkom ħareġ jikbi minn ground qedtlu għala. Qalli "'Cause we lost" u qalli "and my friends were laughing". U għaġbitni fih. Ma rridux ikun belluż għax li titlef hija parti mill-ħajja. Kull mument tal-ħajja aħna għandna r-rebħ u għandna t-telfin. U sabiħ li taċċetta t-telfa fil-ħajja u l-istess ħajja meta tagħtina t-telf. Aħna sewwa huwa ferm importanti li t-telf ma nafx xi ħaġa li waqgħet le. Anzi jkun ta' simolu biex nerbħu. Għax permezz tal-istess telfa aħna nimmaturaw u permezz tal-istess telfa aħna ingawdu u nassaporixxu iktar ir-rebħ. Ngħaddu għall-logħba. Kienet logħba eċitanti mimli emozzjonijiet. Jien għalija jekk nixtieq kieku kellek tgħidli coach li żżommu għal dejjem miegħek huwa bla dubju ta' xejn Claudio Ranieri u t-titlu ta' serji jixraqlu. Minħabba l-fatt li dan kif ta' biex tara x'għamel bil-lest rebaħ. U mhux daqshekk il-bogħod. Jiġifieri l-emozzjonijiet labu ħafna nhar il-ħadd. Apparti minn hekk naraw li hemm stima u hemm ħabba li għataw għall-klabb qatt ma nnega. Skużawni huwa skużawni għax is-sabiħ tal-live mhux sammut aw tinkwitawx. La ma mitx mal-erba tal-ġena u ma naħsibx meta mmut. Mela, jogħġobni ħafna Ranieri għax huwa dak il-persuna. Sewwa il-futbol għandu ħafna affarijiet minn dawn. Pereżempju min isegwi TikTok tibda tara mumenti sbieħ li jagħti l-futbol. U momenti huwa dak il-bniedem, u Ranieri huwa wieħed minn dawk il-bniedem li dawn il-momenti sewwa iġalna napprezzaw il-logħba tal-ballun. Sfortunatament imbagħad hemm l-okkażjonijiet oħra li ċerti momenti u affarijiet u bħal ġlied, huliganiżmu u hekk jitfadel l-ikraħ fuq il-futbol ma jxaqlux. Il-futbol hija xi ħaġa sabiħa li taqqad. U hekk għandna nkunu anke aħna l-promoturi ta' dal-programm jekk tindunaw anke bejnietna tirrenja ċerti niċċajtaw bejnietna u hekk. Biex inhi fl-aħħar mill-ħajja logħba. U anke jiddispjaċini ġieli nara nies jitqatlu, jiġġieldu, jitkellmu ħażin servu raskom, m'iniex verġni puru qaddis. Imma l-didi tara nies jitajru jiġġieldu. Inti għandek opinjoni li għandu oħra u jien naraw il-futbol. Nieħdu pjaċir pereżempju l-lejla bdejt niċċajtaw qabad mad-direttur, ħajkun hemm mument ieħor fejn lili. Forsi mhux ħajħelli il-Bolognese, forsi ħaddardarni l-lażanja. Imma ta' dik dilettant ukoll il-ħabib tagħna direttur tal-lażanja x'mhux l-ewwel darba li ħaxiblat bil-beċamella. ċajta apparti. Ir-Roma labu b'mod konvinċenti, Lukaku reġa' għamel xogħlu u dmiru sew, qed nieħu pjaċir ħafna lih. Għaliex għal ċerti nies kien dan spiċċa jew jgħidu u dit vera tweġġani jiena, it's not on li għax ġimgħa Roma isu ġejgħu mat-tim ta' titotlu orajt. M'għandniex xi titli daqs kemm għandna Real Madrid biss, ma tistax tgħid. Aħna kieku ma serqunix b'mod vili kieku f'sentejn fila konna nieħdu ġiex tazzi Ewropej. Mela l-proġett tar-Roma qiegħed hemm. Punt ieħor ukoll li rrid ngħaddi fuq Roma hija il-mod kif qed jimexxu l-Amerikani huwa inkredibbli. Hawn min għadu jmaqdarhom imma bir-rispett kollu jien ma nafx mill-mentalità ta' Ruma, speċjalment hemm ċerti supporters jew ma jifhmux jew basta jparlaw. Qed naraw li qed isir proġett kbir bit-tim tar-Roma, reġa' ikkonfermanna dal-calcio mercato, issa tgħidu u din inħaraq oħra għax plejer jġib xejn ma jfissirx li hu ħażin. Anzi, hemm ta' min jinnota u jfaħħar id-direttore sportivo. Mela inti għandek plejer jiswa 30 miljun
bħal fil-każ ta' War sewwa. U dan għażel lilek. M'għandniex xi tim ta' preġju bħal huma Liverpool, m'aħniex xi tim ta' preġju bħal huma l-Milan, imma għażel lilna x'hemm, x'inhu? Issa jien sa ftit żmien ilu kritikajtu l-Mourinho. U ma niddeqax ngħid għax kultant Mourinho għandu element ta' rasi jibsa. Pereżempju baqa' jostinja ruħu Rui Patricio. Forsi jagħmel hekk għax ġabu jew insista lieħu, kun coaching żgur ma nagħmilx dik. Irrilevanti li ġibtu jiena dwar hekk mhux idur. Apparti minn hekk rajna wkoll il-Belotti. Belotti kif diġà semmejtilkom qabel f'dan l-intervent jogħġobni ħafna. Teknika ftit, aġilità ftit biss. Jagħtik il-qalb, jagħtik l-animu. U inti speċjalment meta qiegħed ġo sports li huwa bbażat fuq it-team, teamwork. Jien pereżempju jdejquni dawk il-plejers li jkunu primadonna. Jdejquni. Jien għalija l-isport sabiħ tal-futbol hu meta tara l-ġeometrija tal-logħb, meta tara l-istil tal-logħb. U għalhekk jien happy illum għax rajna anke l-manuvra tal-azzjonijiet kienet sabiħa ħafna. Il-plejers dak il-ftuħ iddejja ftit ukoll minħabba diversi interventi ta' plejers jiġifieri tal-Cagliari fejn użaw ċerta saħħa eċċessiva, kien hemm momenti sfortunatament li bata minnhom Dybala. Ir-referi fl-opinjoni tiegħi kien lenient għax mittu meta rajek dawn huma mumenti f'logħba futbol fejn ir-referi jaffitlef il-logħba u jitlifha minn taħt il-kontroll u għalija jien l-ar ħaġa tista' tiġrilek inti waqt logħba futbol hija speċjalment jekk qed tirrefja titlef il-kontroll. These things are not on u naħseb kieku r-referi issanzjona b'aktar karti sofor ma kien ħamel xejn ħażin. Biss kienet logħba pożittiva, nispersa ġejja waqfa li dan ir-ritmu li qbadna wara jtejt li għax jorboħtu mal-Cagliari qed tara bille jiena nemmen. Kull logħba fiha l-istorja tagħha. Jien għalija il-Cagliari, l-Empoli, l-Inter, il-Milan, il-Real Madrid, il-Barcellona, kull tim għandu jinżel dik il-mentalità li jrid jirbaħ. Bess imbagħad ma nisridux ninsew li l-biċċa tax-xogħol din li ejwa naf, fil-fatt tara għal ħabib Mark Xkembri tagħna kollega tagħna tal-Juventus li nsellimlu minn hawn għalli li qed jissemma Perin magħna. To be fair, joġobni u le. Biss naħseb hemm dak tal-Empoli bħalissa naħseb jaqdina wkoll. Għalkemm il-bieraħ Rui Patricio kun mhux ħażin xorta r-Roma wasalna biex ikollna gowler aħjar. Jien ma noqgħodx niġġudika. Ilu perjodikament da Rui Patricio, ġifieri ilu minn nofs istaġun l-għadda. L-ewwel staġun kien fenomenali, speċjalment grazzi għalih ħerbaħna il-Conference League. B'interventi speċjali li għamel fil-final ukoll. Imma beda jnaqqas. Issa Roma naħseb bdejna ningranaw, ix-xorti nisperatet inna ta' min isemmi wkoll konna ftit allaki. Dybala jalla m'għandu xejn gravi u nispera u nittama li meta tarhom Dybala u Lukaku għalina supporters ta' Roma tinsewx. Erġa' iftakart meta konna nara Battistuta, Totti Montella fil-heydays ta' Roma meta għandna lik il-klassi qedem. Jien dejjem emment li talli tiekol tħallas. Jiġifieri din anke tmur tieħu sempliċiment pizza minn post tixtri euro. U mbagħad hawn ċerti pizza tixtri 20 euro ma jkunu jiswew 20 euro mhux għal xejn. Jiġifieri meta tara l-Dybala il-klassi tiegħu, il-klassi ta' Lukaku li għandu bejniethom jiftehmu. U dak li jagħmel futbol sabiħ. U għalhekk ċerti futbol sewwa timijiet naraw li jkun hemm dak l-influss kollu ta' flus, bħal pereżempju qed naraw il-Jude Bellingham ma' Real Madrid. Tieħu pjaċir. Mela. Sfortunatament il-ħin tiegħi
skada, skużawni, illum forsi kont għaddej daqsxi euforija żejda ma naħseb kien ħaqni. Għax finalment qed ingawdi ftit suċċess għalkemm ma timizzar kif qed. Tiġbor 3 punti law, tiġbor 3 punti lem. Pass pass, ma nemmen li nasal u xorta jekk forsi tajt qalbi ftit kont fil-bidu li naslu għaċ-Champions League. Kull ma qegħdin bogħod issa miċ-Champions League ġiex lobiet. Minnaw issa ħanaddi għal waqfa ta' pubbliċità, nitlobkom bħas-soltu biex jekk jogħġobkom tagħmlu użu minn dal-prodott li ħajkonna qed nurukom, insellmilkom u jekk Alla jrid niltaqgħu wara s-sosta. U nsellem għall-ħabib tiegħi Rudi Garcia. Issa doqqu l-vjolin. U biss minn hawn ma nistax nagħlaq għalkemm m'għandux x'jaqsam mal-futbol, ħsibijieti bħala bniedem uman bħala missieru hekk. Ħaġa li tweġġeni ħafna huwa ma nistax nagħlaq dan l-intervent billi nitlob il-Mulej biex fl-art tiegħu tinstab soluzzjoni għal paċi minnu fih, għax meta tara familji u tfal innoċenti jbatu, naħseb m'hawnx ikraħ minna fid-dinja. U jalla id-dinja tal-ballu twassal messaġġ li fejn hemm il-paċi u l-għaqda ma jista' jkun hemm xi aħjar. Jiem u l-lejl tajjeb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba ħbib tiegħi u tajba żgura xi tbissima wkoll wara ta' Karl hemm tbissima di il-lejla ġifieri rebħa mat-Torino hija dejjem tinżel għasel aktar minn naqra ħelu, aktar minn deżerta. Insomma, nhar is-Sibt il-Juventus kif kulħadd jaf rebħu d-derbi della mol il-157 wieħed bl-iskor ta' 2-0. U l-supporters ta' Torino li nkuna tant li ċ-Champions League ilha nieqsa minn għandha mill-1996 għal jista' jkun irbħunna derbi ħomilkom mill-1995. Ġifieri ħadna Champions League minn dakinhar. Jekk tajruna tant bijadi. Biċċa darbi qed ngħidilkom aħna home għax huma home rebħu waħda milux fi żmien Allegri. U qed insemmi l-Allegri huwa l-iktar coach li rebaħ issa tgħid derbis kontra t-Torino. Mela, din kienet it-tielet logħba konsekuttiva minn wara t-telfa ma' Sassuolo li Juventus ma qalawx gow li huwa sinjal tajjeb. Lecce, Atalanta issa kien imiss Torino. Jalla tkompli din it-trend kontra l-Milan għax naf li hawn Joseph Magri warajja, issa nistennew naraw dik 15 oħrak il-Bambinerit. Xi ħaġa pożittiva f'din logħba u dher ħafna l-Allianz Stadium li kien iktar vivaċi u fil-fatt kellem fuqha John Elkann illum kien li wara 4 snin irritornaw l-Ultras u kienet tinħass il-vibe. Jalla dawn huma l-ewwel ċrieki li bdew jittranġaw forsi minn ġdid nibdew naraw il-ground tagħna kif jgħidu t-Taljani bħala bolġa. Forsi ikun aktar 12 raġel
li jixpruna ir-rebħ lill-Juventus. Ta' min jgħid li l-Juventus iffaċċjaw din il-logħba mingħajr iż-żewġ attakkanti ewlenin li huma Chiesa u Vlahovic. Chiesa li llum laqas it-trenja ma' tim nazzjonali Taljan u saħansitra Vlahovic baqa' miżmum ġo Turin fis-sens li ma marx man-nazzjonal tas-Serbja. Ta' min jgħid l-ewwel taqsima kienet taqsima deludenti immens, ġifieri kien hemm il-gowl ta' Moise Kean li ġie mħassar għall-offside, però mbagħad fit-tieni taqsima l-Juventus malli bidlu lil Miretti li kienet jilgħab trekwartista sa jiena onestament Miretti laqas nara ħireġi f'nofs il-ground taħseb wara labu f'pożizzjoni mhix tiegħu u li ġie sostitwit minn Milik ta' ħajja ġdida lill-logħba tal-Juventus. Kull meta jilgħab Milik jew iktar ħanerġa' kliemi, kull meta jiskurja Milik tista' tgħid li tal-inqas jew niġu draw jew nkella nirbħu kif fil-fatt xi mbagħad it-tieni taqsima Juventus dieru xi ftit aħjar. Ovvjament jgħidu li qed tifraħ irbaħtu lit-Torin mhumiex għaddejjem minn xi Vienna wow ilhom 18 ta' Settembru ma jirbħu logħba Torino. Imma derbi huwa dejjem derbi, ġifieri hawn ġiex kollegi d-direttur mal-Inter u Joseph mal-Milan, ġifieri meta jkollhom derbi bejniethom min jirbaħ u jitlef minnhom żgur iħossuha. Issa ellu forsi llum il-ġurnata it-Torino m'għandhomx dawk it-tim rinomat tal-passat, forsi tgħidu li huwa ħafna drabi one-sided, imma still on the day kapaċi tuk logħba. Niġi għal Paġelle, x'eżniet tista' tgħid illi din il-logħba kien spettatura ta' xi azzjoni lejn l-aħħar tat-Torino, ħaqqu 6. Gatti li żgur patta bil-kbir ta' l-iżball li għamel 15 ilu ma' Sassuolo bil-ewwel goal li fetaħ l-iskor. Kien okej kien senjalat offside u mbagħad taħ onestament ma nafx għalfejn senjaha offside għax l-aħħar li kien messu plejer ta' Torino ta' mżek minix sejjer żball u ta' min jgħid li dan kien l-ewwel goal tiegħu fis-serja u ta' min jgħid ukoll li qed jingħad illi Gatti wasal biex jiffirma kontra ġdid mal-Juventus li jżommu sal-2028 ukoll. Bremer li wara prestazzjonijiet deludenti kontra l-ex team tiegħu dejjem jħum u prestazzjoni bħal Gatti ħaqqu 7 lil Zapata litteralment ikkanċellah mill-logħba. Il-kapten Danilo 6.5 fil-ftit okkażjoni li resqu leħ dejjem kien pront, Weja 6.5 l-istess dan rebaħ id-duell ma' Rodriguez l-ex-player tal-Milan fuq dik il-faxxa. McKennie din id-darba f'nofs il-ground mhux fuq l-emin ukoll prestazzjoni ora tajba 6.5. Locatelli fil-mitluba tiegħu bil-flok Juventin ħaqqu 6 kien tajjeb ħafna. Rabiot naħseb għadu qed ipatti innuqqas ta' training fil-bidu tal-istaġun. Għalkemm kien hemm xi ġiri li għadu bot mill-forma tas-sena l-oħra 5.5. Kostic 6.5 litteralment corner perfett li minnu daħal Milik li skur jattini gow Kostic ħaqqu 6.5 sostitwit minn Cambiaso minn għal-ebda vot. Miretti kifet fil-bidu kien l-ar player fl-opinjoni tiegħi fil-ground ħaqqu 5. Umbat Arek Milik li għanni kif ngħid li skur jattini gow żgur ħaqqu 7. Kien oġobni ħafna kemm tqatel għall-ballu ħasra ma skurjax 6.5 sostitwit mit-Tork. Kien jildiet qed ngħid mit-Tork għax għall-Ġermanja wkoll qegħdin jiġġieldu biex hu jilbes il-flok tat-tim nazzjonali Ġermaniż peress li huwa twieled il-Ġermanja, ma s'issa dejjem fil-livell ta' żgħażagħ fejn lab dejjem lab mat-Turkija mingħajr vot. Allegri kien ħaqqu 7. Allegri li b'din ir-rebħa laħaq lil Trapattoni u l-iktar coach
flera ta' 3 punti li jagħmel rebħiet. Dan xi jfisser li bil-fors b'rispett u dejjem irid imbaxxirati lejn il-Grande Torino, l-vera Grande Torino, lill-Urbano Cairo li kien preżenti f'din logħba mhux li tinsaqsih dove l-Grande Torino. Tetu I promise I tifosi Granata meta l-ħadd. Għax naħseb dawn in-not li marru ġol Philadelphia jgħidu biex jirbħu, imma minn ġdid baqgħu b'xiber imnieħer. Ġu xi aħbarijiet oħra żgħar fuq il-Juventus qabel inħallikom għal-lejla u ma mġdejt li kontro analizi ikkonfermat li Pogba huwa pozittiv imma mhux għat-testosteron imma għal xi sustanza oħra jgħaddejja. Jien qatt ma studjajt mediċina imma hija din xi stimulant biex kabbar il-muskoli minn kif qrajt, ġifieri jien suġġett għal korrezzjoni fiha. U l-Juventus illum informaw li ħajtuh il-minimum wage li tippermetti l-Federazzjoni Taljana li huwa ta' 2,000 euro fix-xahar. Li minn hekk aħbar li hija prominenti fl-aħħar ġranet fil-kamp Juventin hija li ħajkun hemm żieda fil-kapital, xi ħaġa li fi programmi preċedenti qed il-Juventus kienu mhux qed jippjanaw sa sentej oħra ma' ċirkustanzi fil-mit-sena tal-Familjani li uraw għatta mħabba lej il-klab. U ħajkun hemm żieda ta' 200 miljun. Biex tista' tgħid li fl-aħħar 4 snin tefgħu 575 miljun fil-klabb li meta tot anka iżjeda mill-azzjonisti żgħar jitilgħu għal 900 miljun. Li ħafna minnhom ġew investiti fil-futbol Taljan biex jinxtraw plejers oħra. Imma il-President tal-Federazzjoni Taljana għad ħafna komdu li jgħid li kien hemm il-plus Valencia fit-Tizja. Ma nixtieqx nerġa' niftaħ kapitlu ngawdu din ir-rebħa. Issa waqfa tan-Nazzjonal li ma logħba tan-Nazzjonal l-Italja nissom kontra Malta li jiena ħankun preżenti ovvjament fuq in-naħa Maltija għax l-ewwel huwa pajjiżi u iktar minn qatt qabel kontra min, kontra dak li għal darba darbtej qed jippruvaw jozzu lil Juventus fil-ħama. Imma dejjem sa issa baqa' ma' wiċċhom, okej, għadna ma wasalniex fil-livelli li nixtiequ ta' rebħ, imma kif qal qabli 3 punti wara 3 punti mbagħad naraw sa fejn naslu. Naqra l-messaġġ ta' Gabriel, veru l-baħna derbu kienet waħda mill-lob mill-aħjar lob li labu, naqbel miegħu ħafna il-Gabriel speċjalment it-tieni taqsima l-ewwel taqsima ma tantx laqtitni u lil ħabib tiegħi Brady Buġġeja li pubblikament nawguralu għal snin li kien il-ġimgħa l-oħra u għat 3 snin anniversarju tal-switch tiegħu għada ġenedlu pubblikament li għalli kif ħriġt meta jerġa' jiġi żmien tal-Grande Torino nkunu trapaħna sieħbi. Ma nafx għax dan ma tistax tgħid fid-dinja x'jista' jiġri dan bħal derbi ta' Manchester ma ħsibx li sa 20 sena ilu nies kienu joħolmu li Manchester City jkunu din il-forza, u rajt li jirritornaw fil-Premier League iwa ma li jkunu din il-forza, allura aħjar nagħlaq għax tant qed nara affarijiet fid-dinja li qatt ma konna nemmen li jiġru, allura aħjar fuq mi jaqba' midbuq. Stadun soddisfaċenti so far għal-Juve naqbel miegħek bil-limitazzjonijiet li għandna s'issa mixin, issa rridu naraw fil-lob dirett ħajġri. U dik hija waħda mill-kursitajiet tiegħi Brady bħal-mija tiegħek u għalhekk qed nistenna l-logħba mal-Milan. Il-Milan ħajkunu kapolisti li anke jekk jitilfu mal-Juventus, Juventus xorta mhumiex ħaj. Huwa ma jfissirx li jibqgħu kapolisti, ma issa dika narawha mista oħra. Inselli għal tal-violin ukoll għax daw minn Champions qed idoqqu l-violin, qed nara lil Laron insellimlu wkoll, qed ninki naqra lil Laron ukoll hawnhekk. U nagħlaq b'messaġġ li għalaqka li huwa aktar importanti miċ-ċaj tad-darbi jew li naqdu ma' xulxin jalla l-isport ikun mezz kif fid-dinja l-isfortunatament bħalissa l-Ukrajna u r-Russja, l-Azerbajġjan u l-Armenja, l-Palestina u l-Iżrael. Jalla l-isports f'dawn il-pajjiżi isservi ta' mezz kif jaqgħad kif qed aħna qegħdin veru fi preċedentament semmejt ix-xu ta' saħħa u li neqpa' anke f'Ottubru neqpa' sostni għal aktar għarfien
U l-isport għandu ikun għodda biex iġib il-paċi. Forza Juve fejn u għalla fejn għal 15 oħra. Inħallisa fidejn Joseph Magri wara waqfa ta' reklami. U lejli tajjeb bibtijaj. Ħajja tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Game Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tigwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minna u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker, żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. X'jiġifieri? Il-lejla tajba lil kulħadd u għalkemm is-soltu ngħid il-lejla tajba l-sħabi Milanisti u dawk mhumiex l-sħabi Milanisti s'issa għal daw il-ġimagħtejn ħanejdlhom ukoll Milanisti però u wkoll Kapolisti. Għaliex wara r-rebħa minima ta' Ġenwa wara illi ovvjament Bologna żammew l-Inter 2-2 sissa il-Milan ninsabu waħedna fl-ewwel post tal-klassifika. U qabel nibda nitkellem nixtieq insellem ukoll il-Mark Campbell Karparnis li kienu magħna u taw l-opinjonijiet tagħhom tal-logħba Cagliari u Roma u Juventus u Torino u kollha wkoll bid-bissima fuq fommhom però aħna l-Milanisti li ninsabu fl-ewwel post naħseb ħalqna mċarrat daqsxejn iktar. Nibdew mill-ewwel pożizzjoni 4-3-3 Adli u Florenzi lura mal-ewwel 11 u naħseb daw kienu l-unika ġbitliet li kien hemm mill-logħba kontra Borussia Dortmund. Qabel ma bdejt l-intervent jiena kien hemm il-ħabib tiegħi Karparnis li tkellem dwar il-Cagliari u Roma u għal punt tajjeb ħafna illi ħadd illi l-ebda tim ma jista' jieħu logħba for granted għaliex kull logħba fiha storja u naqbel miegħu perfettament. Però kellu bżonn semmaw il-coach tagħna Stefano Pioli. U ngħid għal xiex. Għamilha wkoll mal-Cagliari. Mal-Cagliari kif għamel mal-Ġenwa peress li l-Cagliari u l-Ġenwa qegħdin naqatimijiet mal-qiegħ għalkemm nemmen illi il-prestazzjoni ta' Ġenwa qed tmur dejjem għal pożittiv, Stefano Pioli qed dejjem joħroġ bit-tieni tim. Nhar is-Sibt beda Okafor, Jovic u Chukwueze. Tgħidli ma ħaqhomx ikun ittihom ċans 100% u żgur laħqox kull plejer nemmen li għandu jkollu ċans li jibda u nemmen li Jovic u Chukwueze m'għamlux logħba ħażina għalkemm nemmen li Jovic kien aħjar. Però lil minn dak. Is-Sibt kif ġara irbaħna u spiċċajna l-ewwel fil-lig. L-ewwel post ġiex punti fuq l-Inter. Però la jiena kelli bżonn rebħa bil-fors biex issa ħammur nistrieħ fl-ewwel post. Kont nibda mill-ewwel bil-first team qed insemmi Lejaw, Giroud, Pulisic u Pulisic l-ewwel tlieta tantu hekk il-gowtara bħaġa minn Pulisic. U plastek kontra l-Cagliari li wkoll bdejna bit-tieni ħin
bit-tieni tim kienu l-ewwel tim li mar fil-vantaġġ. Għalkemm ma domniex biex sibna il-gowl ta' Roma nisruħu minn fuq. Però it-tim tal-Ġenwa illi naħseb minn kif rajt jiena l-sibt għalkemm Marco Karl il-YouTubers ta' Juventus u Roma kienu bid-bisma fuq fomma mu jiena wkoll, Juventus Roma għamlu lob tajjeb, però l-Milan ma konniex 100% tul-logħba kontra l-Ġenwa. Kien hemm momenti fejn kienu perikolużi iktar minna, speċjalment fis-77 minuta illi kienu ħafna viċin li jmorru fil-vantaġġ li ma kienx parata tajba ta' Mike Maignan. U naħseb illi għall-lob kontra Lazio Borussia nemmen li ma Lazio anke ma Borussia konna ħafna ħjar milli konna s-sibt li għadda kontra l-Ġenwa. U plus jekk issa kif qal tajjeb il-ħabib tiegħi Mark, imisna Milan Juventus. U wkoll ħankunu li jista' jkun jagħti vantaġġ il-Juventus li ħankunu minnar il-goaler Mike Maignan u d-difensur Theo Hernandez. Dik diġà naħseb ukoll vantaġġ il-Juventus għalkemm nemmen illi għandi fiduċja f'Marcos Portiello illi qed nassumi illi ħajkunu il-goaler li jibda kontra Juventus, xorta naħseb ħajkun hemm dik it-tip ta' biża' fuq wara għalkemm nemmen illi Tomori qiegħed ikun fenomenali dal-istaġun. U wkoll Tiġani Rangers ma l-ewwel lura ma l-ewwel skużawni li ma semmejtux minn qabel u wkoll għamel logħba tajba fejn fl-ewwel taqsima għamel biċċa mosta tajba fuq id-difensur tal-Ġenwa li spiċċa xuttaj minn Theo Hernandez li mar ftit barra. U wkoll kien hemm ċans ta' Chukwueze cross tajjeb illi ma ntlaħax. Naħseb daw kienu ftit chances li kien hemm fl-ewwel taqsima u mbagħad fit-tieni taqsima naħseb Pioli onestament jien ħsibt li ħajati iktar ħin l-ewwel formazzjoni però għamel deċiżjoni tajba illi daħħal mill-ewwel il-Lejaw il-Ġuru u l-Pulisic. U naħseb illi għalkemm spiċċajna l-ewwel naħseb għalkemm kienet logħba perikoluża naħseb taqblu miegħi illi kienet logħba daqsxejn tad-daħ ukoll. Għax ovvjament dwar dak li ġara lejn tmiem il-partita fejn it-tkeċċija ta' Mike Maignan u qabel it-tkeċċija ta' Maignan kien hemm dak il-gowl ta' Pulisic li qajjem kontroversja minn ċertu interisti li tilfu l-ewwel post bir-rispett kollu lejn il-ħabib tagħna d-direttur tagħna Antonella Abela, però jiena rajtu ħafna l-gowl u Pulisic kien hekk u l-ballun ħabat fejn għandu l-arma. Ġifieri żgur ma ħabax ma jdejh għaliex jiena żżumjajtu wkoll u rawh bil-VAR għal ġiex minuti, ġifieri naħseb dak huwa każ mal-luq għax il-gowl huwa gowl. Il-waqt il-gowl. Però ħammur fuq l-iktar xena li qajmet argumenti il-partita ta' sibt li għadda. U qed nirreferi għal famuża karta safra ta' Mike Maignan, karta ħamra ta' Mike Maignan. Mela, l-ewwel net ħanaqbad ngħidha ta' safra Iva kienet ta' safra. Kienet ta' safra żgur għax ovvjament għalkemm huwa ola u naħseb kif tajtin il-plejjer tal-ġimgħa baqa' liħel ġol koptejh naħseb il-fawl b'xi mod jew kien. Però naħseb illi ingħata ħamra naħseb kienet daqsxejn inġusta. U ħanispjega naħseb għal xiex għax forsi hawn ma jaqbilx miegħi u jista' jkun illi għandu kull dritt. Però il-goaler Mike Maignan wara illi Berta Secchi wara li nqala Theo Hernandez l-opinjoni tiegħi naħseb kien fuq ieħor minn Stefano Pioli għaliex laqala s-safra u kien ħajt fil-partita kontra Juventus nemmen illi biex salva 3 punti ma kellha ssir il-bidla. Ovvjament Mike Maignan ħareġ biex jiddefendi x-xibka ola għamel saħħa min-naħa tal-irkoppa u baqa' dieħel il-goaler baqa' dieħel il-plejer ta' Genova. U ir-riżulta li kienet karta ħamra. Jiena lija naħseb kienet daqsxejn inġusta però kien fawl, kienet daqsxejn inġusta għaliex il-plejer ta' ġew ukoll għamel is-saħħa biex spiċċa u stess kien hemm momenti fejn rajtu naħseb daħal f'Mike Maignan, però hija parti mill-logħba u ovvjament issa kontra l-Juventus iridu nippreparaw b'qawwa kbira peress li ħajkonna wkoll mill-Theo Hernandez kif diġà spjegajt nieqes. Però kien hemm ukoll naħseb naqbes naqra mill-logħba tal-Milan il-coach Franċiż Didier Deschamps
jista' jserraħ moħħu li jekk ikollu tliet goalers mhumiex lesti għall-logħba jista' ukoll għandu raba goaler li huwa Olivier Giroud illi hu ukoll daħal goaler fl-aħħar minuta tal-partita. Però dan il-plejer mhux għax huwa plejer tal-Milan seta' kien min kien. Seta' kien min kien. Tani talima. Meta inti tkun tħobb it-tim li tilab għalih lest li tagħmel għal kollox biex taraħ jikseb ir-rebħa. Dik kienet it-talima illi ħadd jiena mant Olivier Giroud. Mhuwiex goalkeeper, naħseb kellu kuraġġ tal-jun kif jgħid il-Malti, illi daħal kontra tim sażuħ, kontra tim li naħseb qallu difiża straordinali, tim li huwa fast, u irnexxielu iġib sejf tajjeb illi proteġġa l-asta Milanista sew. U dan naħseb huwa mument li għandu jitniżżel fl-istorja tal-Milan li wara naħseb li jkun bħal Maldini u Baresi Olivier Giroud wara li kien naħseb l-eroj tal-Milan fil-logħba. Wara l-logħba Stefano Pioli għal ħaġa għal labna mal-iktar tim li huwa li għandu jiena ħanamilha fil-klim tiegħi però huwa qal labna maswar u dik kienet il-verità. Jiena ovvjament il-Ġenwa ninżalhom il-kappell tim li għadu jiġi promoss, ovvjament il-coach tagħhom huwa ex Milan Alberto Gilardino, illi l-ewwel darba li rajt il-Milan kien tani ferħa meta skurja t-tielet gowl qed insemmi għas-semifinali tal-2007 fejn tefa' l-Milan fil-finali li mbagħad ollejna t-tazza. U naħseb hemmhekk għandi rispett li Alberto Gilardino għalkemm naħseb waqt il-logħba ma mexxix momenti kien hemm momenti fejn ma kienx qed jagħti eżempju tajjeb. Però l-iktar ħaġa diżappuntanti ħbib tiegħi kienet din. Il-President tal-Ġenwa, onestament ismu ma nistax niftakru, għalek qal il-mossa ta' Mike Mannion se twassal għal mewt li opinjoni tiegħi kien kumment banali ħafna. Banali ħafna. U Mike Mannion kulħadd jaf li huwa eżempju sportiv, huwa idolu għal ħafna nies, speċjalment għalina l-Milanisti, illi żgur ma qabisx biex iweġġa lill-plejer tal-Ġenwa. U ġifieri wara kkundannah Mike Mannion, ikkundannatu s-soċjetà tal-Milan u nikkundannah jien ukoll u naħseb kull min iħobb il-futbol għandu jgħid li dan kien kumment banali u ta' kundanna. Ħaġa li impressjonatni fit-tmiem il-partita ovvjament li l-plejers kollha marru janqu lil Giroud u wkoll anke fuq l-Instagram tafgħu xi ċajt illi Mike Mannion ħajkollu kompetizzjoni imma ma naħsibx li kien il-fatt. Però ħaġa impressjonanti li Giorgio Furlani għal min ma jafx minnu huwa CEO tal-Milan jew dak li ħappost Paolo Maldini bħala CEO tat-tim tal-Milan. Mar fejn is-supporter su beda jifraħ, ġifieri hemmhekk taraw il-qalb ta' tmexxija ta' Milan u naħseb il-diriġenza wkoll kif semma tajjeb Karl semma il-biċċa xogħol tajjeb li qed jagħmlu l-Amerikani jiena nista' nikkonfermahha għalkemm fil-bidu kont kritiku ta' Ġerry Cardinale, però nemmen illi sissa illi wara jekk min issejjer żball tmien lobiet jekk min issejjer żball jew disa' tmien lobiet iva qegħdin fl-ewwel post b'ġiex punti. Jiġifieri hemmhekk naħseb sissa qed juri l-affarijiet tajbin illi saru, l-affarijiet tajbin li nsemmilek it-transfer market tas-sajf li għadda. Għax ovvjament issa il-ħin qed jafas, li naħseb hemm bżonn jitranġa naħseb il-Ġenwa kellhom prestazzjoni tajba wkoll għaliex huma tim żagħżugħ tim fast li beda jmexxi però l-difiż tal-Milan kien estraordinarju u għamlet xogħla. Kieku naħseb għall ħares qatt ma ġewx it-3 punti s-sibt li għadda jiena kon nitfaħtija fuq il-coach Stefano Pioli. Ħabba illi irid jaqta' dil-mentalità bħalma mill-sena l-oħra kontra l-Cremonese illi spiċċa wieħed ma bedjiex l-ewwel tim għax xejti ieħor daw il-Cremonese jew f'dak daw il-Ġenwa nerbħilhom dak il-karriera nerbħilhom le għax kif qal tajjeb Karl Parnis kull logħba fiha storja. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, issa ovvjament nawguralkom
ġimatej tajbin sakemm nerġgħu niltaqgħu għax hemm ukoll il-lob tan-nazzjonal fej ħajkun hemm il-logħba li ħajkun preżenti magħna sabna Mark Kembri u ovvjament nagħtu s-sapport tagħna dejjem lit-tim nazzjonali Malti għax wara kollox aħna minkejja li Milan intervjuwa Arsenal, però aħna fejn naraw il-bandra bajda u ħamra fl-isports jeħtieġ illi kollha kemm aħna ninaqdu wara t-tim tagħna. Nirringrazzjaw ukoll il-sponsors tagħna Game Breaker, Barber Room, El Catlanu Spaces. Qabel ovvjament nagħlaq u ngħid xed jiġu ukoll il-YouTubers kollha tagħna u qabel nagħlaq ninaqat ukoll ma' sħabi illi ejja nużaw dal-isport, ninsew id-differenza u f'dan il-moment ninaqdu mal-Iżrael għal dak illi qed iseħħ aħna kollha kemm aħna għandna familja, jien għandi ommi missieri u ħuti illi kulħadd naħseb xi kollu argument però f'lejl l-aħħar mill-aħħar ħadd ma joqgħod mingħajr l-eżistija u bħalissa sfortunatament hemm eżjies illi qegħdin jittilfu ħajjithom dwar l-attakk li isir. U għalhekk kellu bżonn ukoll kulħadd jingħaqad biex dil-gwerra tieqaf malajr kemm jista' jkun. Jiena dak kien kollox għada ikunu magħna Jan Fenek illi ħajitkellem dwar il-partita United Brentford, Chris Coppite Brighton Liverpool u Kerch Kembri dwar il-logħba Arsenal kontra City. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi nerġa' niltaqa' magħkom il-ħadd 22 Ottubru għall-logħba diretta Milan kontra Juventus fejn ħankunu magħkom jienu Mark Kembri. Insellmilkom u l-lejl it-tajjeb. Grazzi ħafna. Forza Milan.